Is-sena l-oħra Malta kienet waħda mill-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea bl-akbar numru ta' LSCs u ħaddiema li jaħdmu mat-tfal, partikolarment fl-iskejjel djar residenzjali u child care centers. Dan tikkonfermah statistika mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat fejn turi kif Malta ġiet il fuq mill-medja Ewropea fejn jitluq dawn il-ħaddiema. Is-sena l-oħra, 1% biss tal-ħaddiema kollha fl-Unjoni Ewropea kienu jinvolvu l-ħaddiema li jaħdmu mat-tfal, kif ukoll LSCs. Li b'kollox kienu jammontaw għal madwar 2 miljun ħaddiem. Il-Eurostat wera kif Malta tagħmilha mal-ewwel 6 pajjiżi għandha iżjed mid-doppju tal-medja Ewropea fejn jidħlu ħaddiema li jaħdmu mat-tfal. Fl-ewwel fil-lista insibu id-Danimarka. 3.2% tal-ħaddiema tagħha jaħdmu f'dan il-qasam partikolari, warajha hemm Franza u l-Iżvezja bi kważi 2.4%. Il-Portugal u l-Finlandja li t-nejn għandhom 2.2% u l-Irlanda u Malta jiġu eżatt wara bi 2.1%. B'kontrast, 26 pajjiż tal-Unjoni Ewropea kellhom ferm inqas ħaddiema ta' dan it-tip. L-inqas pajjiż li għandu dawn il-ħaddiema partikolari huwa l-Italja b'0.2%, warajh ir-Rumanija b'0.3%, mbagħad il-Greċja u l-Ġermanja b'0.4%, filwaqt li l-Polonja għandha b'0.5%. In-Norveġja u l-Iżlanda, żewġ pajjiżi mhux fl-Unjoni Ewropea, għandhom 4% u 3.5% rispettivament tal-ħaddiema jaħdmu mat-tfal. Dan fil-waqt li l-Iżvizzera għandha biss 1%. Il-Eurostat rimarkat li l-edukazzjoni hija ferm effettiva fi żmien ta' tfulija, u għalhekk dawn il-persuni li jaħdmu magħhom huma kruċjali.